Iżjed ma jgħaddi żmien iżjed ninduna li l-ħajja tgħaddi bħal berqa u li xi mumenti rridu nagħtu kont ta' ħajjitna. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta fl-okkażjoni tal-10 snin mill-ħatra tiegħu bħala Isqof. L-Arċisqof irringrazzja lill-Alla li ġie msejjaħ sabiex jaqdi lill-poplu Malti filwaqt li saħaq li s-soċjetà li ngħixu fiha tinfluwenzalna ħajjitna. Huwa talab ukoll lill-poplu sabiex jitlob għalih. U meta nħares lura jdejn l-hawn l-10 snin li donnom għaddew bħal ħolma u li fihom tibda tiem fil-maturità ta' ħajtek li l-ħajja nżul u tlajja u li l-idea li aħna għandna kontroll tal-ħajja hija bluha tant ċirkostanzi ma niddeterminawhomx aħna mingħajr ma rridu jaġnuna bħalma jaġnuna ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Preżenti għal din il-qudies kien hemm fost oħrajn il-President George Vella u s-Sinjura Vella, il-Prim Imħallef Mark Ketkuti, membri tal-kleru u l-familja tiegħu. Intant fl-10 anniversarju tiegħu f'din il-kariga l-Arċisqof Charles Scicluna għamel żjara il-Freeport fejn iċċelebra qudies f'wieħed mill-imħażen u ltaqa' mal-impjegati. Il-qudiesa kienet offruta għal dawk il-vittmi kollha li tilfu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol.